Fl-aħħar 4 snin 50 ruħ kisbu t-tieni ċans f'ħajjithom wara riforma kbira li għamel il-Gvern fil-liġijiet dwar id-drogi li fost oħrajn stabbilixxew li min jinqabad bid-droga għall-użu personali ma jingħatax pena ta' ħabs. Ħabbar dan il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici f'konferenza tal-aħbarijiet li matula stqarr li dan kien possibbli permezz ta' mekkaniżmi li neħħew l-enfasi minn fuq l-għod tal-kastik għal sistema li tippromuovi il-prevenzjoni u l-kura. Għana konnilna nisimgħu dwar il-bżonn li persuni li jkunu tresqu l-qorti b'reati ta' droga imma fil-frattemp ikunu rriformaw ħajjithom ma jispiċċawx il-ħabs. U jiena kuntent ħafna li bis-saħħa ta' emendi kuraġġużi li konna għamilna 4 snin ilu kellna 50 persuna li letteralment ingħatawhom it-tieni ċans f'ħajjithom sabiex ikomplu b'ħajjithom, sabiex jirriformaw u ma jibqgħux marbutin mal-vizzju ikraħ ħafna ta' droga. Spjega kif din il-liġi tipprovdi metodi diversi kif persuni akkużati b'offiżi relatati ma' droga jingħataw għajnuna u inċentivi b'saħħithom ħafna sabiex toħroġ mill-vizzju. Il-liġi l-ġdida pprovdiet lil dawk li jinstabu b'pussess ta' droga f'ammonti żgħar għall-użu personali jidhru quddiem il-Kummissarju għall-Ġustizzja u mhux jitrasqu l-qorti. Il-Ministru Bonnici spjega li minn total ta' 2710 persuni li tresqu quddiem il-Kummissarju għall-Ġustizzja kienu biss 88 insabu ħatja ta' din l-offiża darbtejn fi żmien sentejn. Matul dawn l-4 snin jirriżultaw wkoll li minn 134 każ li ġew riferuti lil bord għar-riabilitazzjoni mid-droga mill-Kummissarju għall-Ġustizzja f'50 każ il-bord ikkonkluda li l-persuni ħarġu mill-vizzju. Il-Ministru spjega kif riforma oħra kienet f'każijiet ta' possess aggravat u ċerti każijiet ta' traffikar ta' droga li skont il-liġi jridu jingħataw sentenza ta' ħabs. Il-qorti ngħatat is-seta li minflok ma tagħti pena ta' ħabs tagħti pieni oħrajn. Qal li mill-20 każ ta' persuni li kienu ġew riferuti mill-bord, 3 persuni diġà ngħataw pena li mhijiex waħda ta' ħabs u l-bqija qed jistennew li jingħataw sentenza. Dr. Bonnici tenna li r-riżultati juru li r-riforma qed twassal biex jiġu rriformati il-ħajjiet u tipprovdi t-tieni ċans għal dawk li jaħdmu għalih. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.